Il-membru tal-Parlament Ewropew Marlene Mizzi kienet eletta Viċi President tal-Intergroup għal ħarsien u konservazzjoni tal-annimali tal-Parlament Ewropew. Fi stqarrija Mizzi qalet li magħrufa lokalment tal-imħabba li għandha lejn l-annimali u kienet ukoll membru ta' dan il-grupp mill-leġislatura ta' qabel. Marlene Mizzi żidet tgħid li l-annimal m'għandux vuċi u ma jistax jiddefendi ruħu u jitkellem għad-drittijiet tiegħu. Għalhekk żiedet li tinsab onorata li ġiet eletta Viċi President ta' dan il-grupp. L-annimali jsofru u jweġġgħu meta jiġu maħqura u trattati ħażin. Għalhekk ridu nkunu aħna il-vuċi u d-difensuri tagħhom, tennet Mizzi. L-Intergroup għal ħarsien u konservazzjoni tal-annimali u wieħed mill-gruppi li ilhom l-aktar stabbiliti u wieħed mill-gruppi bl-akbar parteċipazzjoni tal-Parlament Ewropew. Dan kien grupp li għamel differenza kbira fit-tifsil tal-liġijiet biex jitħarsu l-interessi tal-annimali u biex jgħaddu liġijiet tal-ħarsien tagħhom. Bħala Viċi President tal-grupp, Mizzi wedet li tkun minn ta' quddiem biex ikun hemm liġijiet xierqa li jħarsu u jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-annimali u li jaraw li l-annimali ikunu stmati sew.